4 ijiem qabel tmiem il-kampanja referendarja, il-Moviment tal-Le ara il-konklużjonijiet ta' studju illi sar mill-Miskow f'Marzu illi għadda. Għalkemm l-istħarriġ ma tqassamx lil mezzi tax-xandir, il-Moviment Żwieġ bla Divorzju qal li r-riżultati juru li l-maġġoranza tal-Maltin jaħsbu li d-divorzju hija meħsara lill-familja, lis-soċjetà u lit-tfal. Anna Vella qalet li bid-divorzju tfal ma jkunux jafu lil min ser jaqbdu jsejħu mama u papa, filwaqt li Bernard Grech fl-isfond ta' wieħed mill-billboards b'wiċċ ta' tifla fuqu qal li kull tifel jew tifla tixtieq li ommhom u missierhom jerġgħu jingħaqdu. Ikkummenta dwar kif liġi tad-divorzju ser taffettwa s-separazzjonijiet. Dan hekk kif sallum ħafna koppji jiftehmu li meta jinfirdu ma jintroduċux l-tfal mal-partners ġodda, dan iżda mhux ser jibqa' possibbli jekk tidħol liġi tad-divorzju għaliex jidħlu drittijiet ġodda li jkollhom aktar saħħa minn dan il-ftehim. Ir-rappreżentanti tal-Moviment Le qalu li kieku qegħdin nitkellmu dwar divorzju biss għan-nisa msawta u għall-koppji bla tfal jaf kien ikollhom pożizzjoni oħra. Mistoqsija mill-ġurnalisti jekk b'din l-istqarrija kienu xamlu U-turn peress li fil-bidu tal-kampanja taw xifmu li huma kontra kull tip ta' divorzju, tal-Le qalu li m'għamlux U-turns. Dwar il-mistoqsija ta' divorzju fl-eżami tal-Metzek, Anna Vella qalet li dawn il-mistoqsijiet saru f'Jannar qabel ma sirna nafu li ser ikollna referendum u li ma kienx possibbli li l-mistoqsija tinbidel.